Hemm bżonn ta' aktar kontabilità min-naħa tal-politiċi. U aħna nħossu li l-kontabilità qed tonqos. Għal dan il-President tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA, Joshua Zammit, waqt li l-assoċjazzjoni ppreżentat il-proposti tagħha l-elezzjoni ġenerali lil Partit Laburista. Id-dokument jinkludi proposti dwar l-edukazzjoni, dwar is-saħħa, il-kultura u għawdex. B'reazzjoni il-mexxej Laburista Joseph Muscat għal tnejn mill-akbar sfidi ewlenin huma l-burokrazija u l-kontijiet tal-enerġija li qed jimminaw il-kompetittività. Joseph Muscat fakkar kif qabel l-aħħar elezzjoni il-gvern jagħti riforma fil-MEPA. Iżda din ir-riforma fissret aktar burokrazija, aktar dewmien u aktar spejjeż. Il-Partit Laburista jemmen li anqas ma jkun hemm burokrazija, aktar ikun hemm trasparenza. Joseph Muscat saħaq li gvern ġdid ser jipprovdi enerġija bi prezz aktar kompetittiv mingħajr ma jinvolvi l-ebda sussidji. Żied li l-Partit Laburista se joffri lil pajjiż roadmap u mhux shopping list li ma' roadmap ser twassal għal tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd.